Żgur li ħafna jiftakru dawn il-filmati minn dan il-film popolari ta' terremoti li kważi irdu l-ħajja. U għalkemm żgur li mhux fuq din l-iskala, tard il-ġimgħa filgħaxija Malta ntlaqtet minn teżżiża ta' terremot li sar fin-nofsinhar tal-Greċja. It-teżżiża nħasset sew f'diversi lokalitajiet kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Konna fuq sodda u hekk dan ċaqalqu weħem ma kontx naf li terremot jienu. Mbagħad x'għamilt? X'idni nagħmel bqajt fuq sodda. Ħassejni ftit. Ġas ħassejt ċaqli għazajra meta ma kien hemm xejn ma ftit żgħira ħassejt. Kont fuq il-portuna ħassejt qed timxi bija. Mela, x'għamilt? Ir-raġel għatlu isma' x'inti qed tħoss xi ħaġa għalieħed ir-rimot. U bqajna kwiet imbagħad naraw it-television. Din mhix l-ewwel darba li f'pajjiżna nħossu teżżiż ta' terremoti li oriġinaw minn xi direzzjoni jew oħra tal-Gżejjer Maltin. Dan l-aħħar wieħed li sar il-ġimgħa filgħaxija ġie reġistrat ukoll fuq il-grafika siżmika tal-Università ta' Malta. Il-medja soċjali mill-ewwel offrit pjattaforma perfetta għal min irid jaqsam l-esperjenza ta' teżżiża li damet ftit sekondi. Filwaqt li għal oħrajn il-medja servit bħala mod kif saru jafu b'dak li kien għadu kif seħħ. It-tifel ġie jgħidilna li naħseb għamel terremot. Kien hemm min qal li ma ħassejt xejn. Le, ma ħassejt xejn. Jien minn xara bank sirt naf li sar terremot hija ma ħassejt xejn ukoll. Jien ma ħassejtux imma mbagħad Facebook kulħadd titella ġifieri post u hekk ma literalment xejn. Tifla dolgħodu ndulat fuq l-internet. Ħassejtu ma qalt li tifla li ħassejtu xi l-10 kien tax-xarta billejl. Asmajtu minn tasmajtu ta' xara bank għamel terremot. Il-terremot ta' 5.4 fuq l-iskala Richter sar eżattament 89 km barra minn Ateni u sar 10 km taħt wiċċ il-baħar. Dan ifisser li kien hemm min ukoll ma ħass xejn u rieqed kien u rieqed baqa'. Le, kont rieqed. Le ta. Le, laqxej. Le, jiena ma ħassejtux, jiena kont id-dar, rendi u ma semma xejn. Le, x'terremotu. No, nothing. Nothing at all. Terremot? Le, ma rajniex ma ħassenix terremoti aħna. Ħassejna xejn. Qegħdin konna. Iżda għal kuntrarju jidher li l-akbar ħabib tal-bniedem, il-kelb, u kapaċi li jħoss dan it-tip ta' teżżiż minn qabel. Fil-fatt diversi persuni li ċemplu lill-kamra tal-aħbarijiet ta' Net Television qalulna kif il-klip tagħhom dew jirreaġixxu b'mod stramp qabel ma ħassew it-teżżiża huma stess. Kif anke juri dan il-filmat ta' kelb li jitlaq jiġri ftit sekondi qabel attwalment isir it-terremot. Intant jidher li s-sibt filgħodu sar terremot ieħor fin-naħa t'isfel tal-Italja li kejjel 5.0 fuq l-iskala Richter u li ġie rappurtat ukoll miċ-ċentru siżmiku ta' Ardalam. Bħal dan iż-żmien fl-2009 l-Italja kienet inħasdet minn terremot kbir li kien kisser il-belt tal-Akwila.